Is-sena li għaddiet l-att ta' studenti barranin li ġew jitgħallmu l-Ingliż f'pajjiżna żdied bi kważi 29,000 persuna meta mqabbel mal-2021. Dan ħareġ mill-aħħar ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO illi wera li s-sena l-oħra ġew kważi 57,000 student barrani jitgħallmu l-Ingliż f'pajjiżna. Dan ifisser li fis-sena tal-kupru fis-settur turistiku wara d-daqqa tal-pandemija n-numru ta' studenti irdoppja meta mqabbel ma' sena qabel. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ il-maġġoranza ta' dawn l-istudenti kienu ġejjin minn pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea. Infatti, l-aktar li ġew studenti studjaw l-Ingliż f'pajjiżna kienu Taljani, Franċiżi u Ġermaniżi. Skont l-NSO, is-sena l-oħra, kważi kwart ta' dawk li ġew jistudjaw l-Ingliż kellhom taħt il-15-il sena, filwaqt li s-sena l-oħra f'pajjiżna ġew aktar minn 4,600 student li għandhom il fuq minn 50 sena. Ħareġ li l-aktar xhur biżla l-iskejjel tal-Ingliż is-sena li għaddiet kienu Lulju, Awwissu u Ottubru. L-NSO qal ukoll li sena l-oħra kien hemm 618 il-edukatur f'dawn l-iskejjel tal-Ingliż.